Il-fatti juru li l-Partit Laburista għandu l-aqwa politika ekonomika għażmien li ġej. Dan kien il-messaġġ ewlieni waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Laburista indirizzata mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri u d-Deputat Omar Farrugia. Il-Ministru Silvio Xkembri nota kif kull okkażjoni li jkollha l-Oppożizzjoni tipprova titfadel l-ikraħ billi xejjen l-analiżi pożittiva tal-akbar istituzzjonijiet u tipprova timmina s-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna għal raġunijiet partikolari. Huwa rimarka kif fost oħrajn meta mqabbel mal-2018 it-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna illum huwa 75% aħjar. Il-pis tad-dejn nazzjonali huwa kwart anqas, l-iżbilanċ fil-fond konsolidat huwa terz ta' dak tal-2012, il-produttività hija 50% aħjar u l-investiment dirett barrani huwa d-doppju tal-2012. Il-Ministru Xkembri nnota kif l-istatistika li ppubblika l-Partit Nazzjonalista stess tixed li l-Partit Laburista għandu l-aqwa politika ekonomika għaż-żmien illi ġej. Kien hemm xi ħaġa li ħarġet żgur fiċ-ċar mill-istess statistika li ppubblika huma stess kienet li il-Partit Laburista ġab l-aqwa riżultati ekonomiċi. Dak li preżenta l-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem huwa l-ikbar prova ta' kemm il-pajjiż mexa l quddiem bit-tmexxija tal-Partit Laburista u l-fatti juru li l-Partit Laburista għandu l-aqwa politika ekonomika għaż-żmien li ġej. Intqal li minkejja l-inċertezzi globali l-aqwa istituzzjonijiet ekonomiċi fid-dinja taw ċertifikati pożittivi ferm għall-ekonomija f'pajjiżna. Id-Deputat Omar Farrugia semma lil Fond Monetarju Internazzjonali, l-Economist u d-DBRS Morningstar li kollha qed ibassru kif pajjiżna se jkollu l-aqwa rata ta' tkabbir fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea din is-sena u s-sena d-dieħla. Pajjiżna spiċċa ingħata ċertifikati pożittivi ħafna minn tal-inqas minn tliet istituzzjonijiet importanti. L-ewwel, il-Fond Monetarju Internazzjonali, illi minkejja l-inċertezza kollha globali għażlu li jirrevedu l-fuq it-tbassir ekonomiku tagħhom għal pajjiżna. Skont dawn l-esperti, pajjiżna se jkollu l-aqwa rata ta' tkabbir fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea kemm għal din is-sena kif ukoll għas-sena li ġejja. Fl-istess ħin nissemma kif il-familji u n-negozji f'pajjiżna kienu protetti mix-xokk ta' żieda fenomenali fil-prezzijiet tal-enerġija u l-fjuwil mindu bdiet il-gwerra fl-Ukrajna. Dan wassal biex id-domanda domestika baqgħet qawwija filwaqt li l-esportaturi esperjenzaw titjib saħħtu fil-kompetittività.